L-Awtorità ta' Malta dwar il-komunikazzjoni rċevit 110 ilment tul l-ewwel 6 xhur tas-sena li 97% minnhom ġew solvuti fi żmien 20 jum tax-xogħol. 81% tal-ilmenti li saru bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena kienu dwar is-servizzi tal-komunikazzjoni elettroniċi u 19% oħra kienu dwar il-posta. L-istatistika turi li l-aktar kwistjonijiet komuni marbuta mal-kwalità tas-servizz kienu dwar ħsarat fis-servizz u customer care. Ilmenti oħra saru dwar ir-reception tal-mobile, veloċità tal-internet u installazzjoni. L-Awtorità rċevit ukoll 450 talba għall-informazzjoni. Fi-stqarrija flimkien mal-istatistika maħruġa mill-MCA intqal kif sabiex wieħed jirrikorri għall-assistenza jista' jċempel, jikkomunika online b'chat, imur fil-ħwienet u anke b'email. L-istess awtorità qalet kif 72% tat-telefonati li rċeviet tul l-ewwel nofs ta' din is-sena ġew imwieġba f'temp ta' 5 minuti. L-MCA nediet ukoll sit elettroniku ġdid telecost.com fejn il-konsumaturi jistgħu jsibu għajnuna biex jażlu l-aħjar tariffi għal bżonnijiet tagħhom billi qablu t-tariffi tat-telekomunikazzjoni offruti minn kumpaniji lokali. Sa issa aktar minn 10,000 persuna żaru dan is-sit.